Il-Prim Ministru Joseph Muscat ta' kuljum qiegħed jaffaċċja mistoqsijiet mill-midja dwar il-pakkett finanzjarju astronomiku li jingħata l-eks-kap tal-komunikazzjoni tiegħu Kurt Farrugia bil-ħatra tiegħu bħala kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise. Iżda l-Prim Ministru f'tentattivi disprat li jiddevja u jdawwar il-fatti spiċċa kontradixxa lilu nnifsu f'temp ta' ftit sekondi dwar il-kważi €500 kuljum. Fil-fatt meta erġajna staqsejnieh dwar dan u wieġeb hekk. Mhux veru, anzi Kurt Farrugia għal it-tabella li ġiet pubblikata fit-Times hija misleading. Fakarnieh li l-eks-kap tal-komunikazzjoni tiegħu jumejn qabel kien irreferina għat-tabella tat-Times li turi propju dan. Kurt Farrugia irreferina din it-tabella. Inti wkoll il-bieraħ għattilna li ġew pubblikati iċ-ċifri kollha huma qegħdin hemmhekk. Kurt Farrugia se jkun qed jieħu kważi €500 kuljum. Qed tgħid ħmerija jiddispjaċini. Mingħajr ma jissostanzja dak li qal biex sekonda wara staqsih il-ġurnalista Times. Jien il-kuntratt qiegħed għandkom, qiegħed għand it-Times. B'Muscat b'dik it-tweġiba jmeri dak li qalu stess ftit tas-sekondi qabel. Mhux hekk biss, talli kontradixxa li l-istess Kurt Farrugia li jumejn ilu insista li naraw l-artiklu tat-Times biex nivverifikaw il-figuri. L-istess figuri li tkellem dwarhom Joseph Muscat. Kelli l-mistoqsija mit-Times, ippubblikajt il-kuntratt b'mod mill-iktar trasparenti u tistgħu taraw. Imma l-Prim Ministru Joseph Muscat bilkemm ma rridx jgħidilna li ma kienx ċert għal min qed nirreferu meta staqsejnieh dwar il-pakkett finanzjarju straordinarju li ħal-ħabib tiegħu, tant li staqsina minnu il-ħabib kbir tiegħu. Kurt Farrugia. Donnu għal Joseph Muscat li Kurt Farrugia se jkun qed jitħallas paga stratosferika ta' mijiet ta' euro kuljum hija materja tad-daħ. L-istess Muscat li dwar €3.51 lill-anzjani qal li jaqbdu l-Bart. Anka tgħidha jaqbdek il-Bart. Kristina Majra, Net News.